Inselmilkom, bħal bqija tad-dinja Malta issa ilha aktar minn sena, 13-il xahar bil-ġurnata tiġġieled il-pandemija. F'perjodi partikolari kienu meħtieġa deċiżjonijiet li huma differenti, bil-għan li bħala pajjiż inħarsu s-saħħa taċ-ċittadini tagħna u l-kwalità tal-għajxien tal-Awċin u tal-Maltin. Bħal f'kull pajjiż ieħor ikun hemm mumenti fejn inżidu jew żidna ir-restrizzjonijiet u mumenti fejn naqqasnihom. Fl-istess ħin, b'mod konsistenti, dejjem twarbet l-idea li pajjiżna jidħol f'xi lockdown għal sena sħiħa, kif kien hemm minxtaq. Anka għaliex qatt ma kellna parir xjentifiku biex nagħmlu hekk. Kieku għamilna hekk, konna nkissru s-saħħa tan-nies, infarku l-ekonomija, inkissru in-negozji u ntelfu l-ħobża ta' eluf ta' Maltin u Awċin. Bħala parti minn dan il-proċess li nikkalibraw il-miżuri dejjem skont iċ-ċirkostanzi, fl-aħħar xhur iddaħħlu numru ta' miżuri restrittivi. Dal-isforz li għamilna flimkien ħalla ir-riżultati meħtieġa b'anqas numru ta' persuni infettati bil-virus, iżda aktar importanti minn hekk b'inqas pressjoni fuq l-isptar tagħna. F'dan il-mument għandna fattur li huwa differenti minn mumenti oħrajn. Dak li għandna l-vaċċin u ħafna nies li qegħdin jitlaqmu. Għalhekk, fil-waqt li issa nistgħu nibdew inneħħu xi wħud mir-restrizzjonijiet, irridu nagħmlu dan b'kawtela. Nafu li mad-difiża tar-restrizzjonijiet bit-tilqim id-dinja għandha arma f'idejha. Almenu dawk il-pajjiżi li sal-lum għandhom disponibbli għalihom il-vaċċin. Għalhekk dan hu proċess li jrid jarana naġixxu bi pjan. Il-prijorità llum se tingħata lis-saħħa, l-edukazzjoni u l-anzjani. Dan iwassal biex fit-12 ta' April jerġgħu jibdew jinfetħu l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi. It-tnejn jiftħu iċ-child care centers, kindergardens u l-iskejjel primarji. L-erba' imbagħad jidħlu lura l-iskola l-istudenti tal-middle school, fil-waqt li l-ġimgħa jidħlu lura għall-iskola l-istudenti tas-sekondarja. Jiġifieri mill-Form 3 sal-Form 5. L-istituzzjonijiet post-sekondarji jibqgħu iħaddmu s-sistema tal-online. Dan kollu ser isir bil-protokolli meħtieġa u bl-akbar attenzjoni. Iżda punt kruċjali huwa li t-tfal ma jifilħux jitilfu iżjed mill-esperjenza edukattiva tagħhom. Għandhom bżonn l-esperjenza skolastika daqskemm jeħtieġu l-aċċess għal kotba u t-teknoloġija. Mill-istess ġurnata wkoll fl-Isptar Mater Dei se jkomplu l-operazzjonijiet skedati magħrufa bħala elective surgeries. Fil-waqt ukoll li fid-djar tal-anzjani jerġgħu jibdew isiru żjarat. Ġimagħtejn wara mbagħad jiġifieri fis-26 ta' April se jerġgħu jiftħu il-ħwienet mhux meqjusa bħala essenzjali. Magħhom jistgħu jerġgħu jibdew jingħataw ukoll is-servizzi meqjusa bħala non essenzjali. Ir-regola ta' 2 persuni biss flimkien fil-pubbliku sakemm naturalment mhumiex mill-istess residenza tinbidel u titla' għal 4 persuni fis-26 ta' April ukoll. Hekk nibdew mexjin lura għar-ritmu tal-ħajja normali. Sa dan it-tant il-miżuri l-oħra jibqgħu fis-seħħ u se jibqa' ikun hemm enfasi fuq l-infurzar. Il-miżuri jistgħu jerġgħu jiddaħħlu daqskemm jitreġgħu lura f'dak li jissejjaħ approach li huwa bidirectional. Dan isir b'mod partikolari jekk iseħħu ċirkostanzi fejn l-isptarijiet tagħna ikunu taħt pressjoni. Għalhekk irridu nibqgħu nkunu responsabbli. La issa u lanqas fis-26 ta' April mhu l-mument li nillaxkaw mill-osservanza tal-miżuri restrittivi.
Hekk imbagħad inkunu nistgħu nirrilaxxjaw iżjed miżuri u nibdew inħarsu lejn il-ftuħ ta' ristoranti, il-bars, ir-ritorn tal-isport organizzat kif ukoll attivitajiet oħra. Fil-fatt dan se jkun jiddependi ħafna mill-mod kif bħala pajjiż se nimmaniġjaw ir-rilaxx tal-miżuri. B'hekk id-dati għal meta nirrilaxxjaw iżjed miżuri minn dak li qed inħabbru illum jingħataw fi żmien li ġej skont kif jiżviluppaw iċ-ċirkostanzi. Fl-istess ħin irrid ngħid li flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa qed impoġġu l-ewwel ta' Ġunju bħala l-mira ta' meta nerġgħu niftħu għat-turiżmu b'mod proattiv. Fejn pajjiżna wkoll bir-rata li biha qed namministraw il-vaċċin nirreklamawh bħala wieħed mill-aktar pajjiżi siguri fl-Ewropa. Qed naħdmu biex l-istidin ta' ristoranti, il-bars u negozji oħra insalvawlhom sajf ta' turiżmu. Il-pajjiż diġà għandu 20 miljun euro lesti biex ninvestuhom bilan li nibdew inħajru it-turisti jiġu lejn pajjiżna. X'ifisser it-turiżmu? Turiżmu jfissru infieq u xogħol għal ħaddiema tagħna. Bl-istess mod, ix-xewqa li l-ewwel ta' Ġunju ikun il-perjodu fejn nistgħu nibdew inħallu it-tiġijiet isiru bi protokolli li jkunu raġonevoli. Għalkemm dak li ħabbarna llum jerġa' jibda jagħti t-tama, nifhem li hawn min jixtieq li naslu illum qabel għada. Iva nifhimhom. Iżda żgur mhux issa il-mument li naqtaw qalbna. Meta għandna 225,000 doża tal-vaċċin li ġew amministrati u 60,000 persuna li saħansitra ħadu it-tieni doża. Dan hu l-mument fejn nibqgħu nattakkaw il-virus bil-vaċċin. Aħna l-aktar pajjiż fid-dinja li qed ilaqqam persuni ras għal ras. Fi żmien mhux il-bogħod se nħabbru l-passi li jmiss fil-programm ta' tilqim biex issa l-pubbliku b'mod ġenerali jibda jitlaqqam ukoll. Iva fl-aħħar 13-il xahar għamilna ħafna sagrifiċċji. Ħadna d-deċiżjonijiet kollha li kienu meħtieġa. Bħala gvern, bħal kull gvern madwar id-dinja. Ma konniex perfetti f'kull mument. Iżda assigurajna li nagħmlu dak kollu meħtieġ għas-saħħa tal-poplu tagħna u l-kwalità tal-għajxien, tal-għawċin, tal-Maltin kollha u ta' dak kollha li huma residenti fi gżiritna. Min-naħa l-oħra iżda żgur li kienu perfetti il-frontliners tagħna li taw u għadhom qed jagħtu kollox. Żgur li ħaqhom kull tifħir ukoll l-entitajiet tal-infurzar li max-xogħol normali tagħhom daħlu għal biċċa xogħol ġdida tal-ġlieda kontra it-tixrid tal-COVID-19 dan għamluh b'impenn u sagrifiċċju kbir. Ħaqhom ukoll magħhom kull tifħir in-negozji tagħna. Huwa vera li l-gvern tal-appoġġ kollu tiegħu, huwa vera wkoll li aħna fost l-aktar pajjiżi madwar id-dinja li għenna u tajna sosten lin-nies u lin-negozji tagħna. Mhux sellifna, tajna. U se nibqgħu nagħtu sakemm jibqa' meħtieġ. Però daqstant ieħor kien hemm sidien ta' negozji u din hija realtà li f'mumenti ta' sfida ġabu l-interessi tal-ħaddiema tagħhom fuq quddiem-nett u proteġewhom. Negozji li fitxew li jkunu innovattivi u li jorew kemm jagħmel sew dan il-pajjiż li jinvesti fihom u li jemmen fihom. Dan punt li nixtieq nenfasizzah jien nemmen dal-gvern jemmen fin-negozji ta' dan il-pajjiż. Lil dawn in-negozji li qed nitolbuhom sagrifiċċju ta' ftit ġimgħat oħra se nibqgħu nagħtuhom l-għajnuna. Iktar minn hekk se naraw li mal-mument li jiftħu naħsbu biex il-pubbliku jibda jirċievi it-tieni round ta' vouchers qed nitkellmu iktar minn 45 miljun euro vouchers sabiex dawn jistgħu jibdew jintefqu minnu fih f'dawn in-negozji. Illum irrid nerġa' nagħti s-serħan il-moħħ lin-negozji
li maħniex se nħalluhom waħedhom. Però issa huwa il-mument li nibżgħu għas-sagrifiċċji kollha li għamilna. Li għamiltu intom il-ħaddiema, il-familji, l-anzjani b'mod partikolari u anke it-tfal li ċaħdu mill-affarijiet li jħobbu. Jekk nagħmlu hekk, il-pajjiż ikun jista' jibqa' jirrilaxxa aktar miżuri ma' dawk li ħabbarna llum fil-ġimgħat li ġejjin. Għalhekk nagħlaq b'messaġġ ta' kuraġġ iva u tama. Għax nafu li pajjiżna jibqa' fost l-aktar fid-dinja li qed jilqa' għall-pandemija bl-aqwa mod. Fi żmien li ġej, f'Malta, id-dinja se ssib pajjiż li ma waqafx jagħmel ir-riformi u l-bidliet. Illum qegħdin ifaħħruna għal passi li ħadna fil-qasam tas-saħħa. Ma jdumux ma jkunu qed ifaħħruna wkoll għal pjan ta' rkupru ekonomiku tagħna. Għax dan pajjiż li ma waqafx itejjeb l-infrastruttura tiegħu. Jaħdem biex jikseb l-investiment u saħansitra jintroduċi u jsaħħaħ id-drittijiet taċ-ċittadini tiegħu. Huwa minnu li bil-pandemija kellna aktar sfidi milli xtaqna. Imma huwa wkoll minnu li l-poplu Malti se jkun qed jelibhom kollha. Grazzi Prim Ministru. Il-ħsieb, għan nispjega naqra x'inhu l-ħsieb ta' wara dan il-pjan ta' tranzizzjoni li qegħdin nħabbru llum u li ħankomplu nħabbru fil-ġimgħat li ġejjin. L-ewwel prijorità tagħna bħala gvern kienet għadha u tibqa' is-saħħa. Is-saħħa tibqa' l-ewwel prijorità dejjem u l-ħin kollu u kull miżura li ħadna. Kemm waqt li konna qegħdin inżidu l-miżuri. Kif ukoll issa li ħnibdew innaqsu b'dan il-pjan ta' transizzjoni dejjem iżommu fuq quddiem dik il-prijorità li hija s-saħħa tal-pubbliku Malti u Awċi. U l-għodda li għandna apparti l-miżuri llum huwa wkoll il-vaċċin. Ġifier mal-miżuri wieħed irid iżid issa ir-rata ta' tilqim illi qed jirnexxielu jagħmel pajjiżna. Fil-fatt sal-bieraħ fil-għaxija kienu ħadu mill-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin 42% tal-adulti Maltin u Awċin. 42% li hija rata għolja ħafna. Jekk naraw l-aktar nies vulnerabbli, jiġifieri nibdew bl-anzjani, ir-rati hemmhekk huma għoljin ħafna. Jekk naraw persuni ta' fuq il-80 sena, hemmhekk laqamna 95% minnhom. Jekk naraw persuni ta' fuq is-70 sena, hemmhekk għandna rata ta' 86% li ħadu mill-inqas l-ewwel doża. U jekk naraw persuni ta' fuq is-60 sena, hemmhekk għandna rata ta' 76%. Jiġifieri nerġa' nirrepeti, persuni ta' fuq 80 sena li ħadu mill-inqas l-ewwel doża għandna 95%, persuni ta' fuq is-70 sena għandna 86% u persuni ta' fuq is-60 sena għandna 76% li huma l-ogħla rati fl-Unjoni Ewropea kollha. Dawk il-persuni li huma meqjusa bħala vulnerabbli għax ibatu b'mart kroniku serju wkoll ħafna l-maġġoranza kbira minnhom diġà ħadu t-tilqima u fil-fatt 86% tal-persuni vulnerabbli ħadu diġà mill-inqas l-ewwel doża. U l-effetti ta' dawn il-miżuri, kemm il-miżuri li għandna in place, kif ukoll minħabba t-tilqim għoli li qegħdin nagħtu lill-pubbliku Malti qed ikollhom qegħdin jidhru. Aħna wieħed mill-iżjed indikaturi li interessawna kollox naturalment, imma wieħed mill-iżjed indikaturi li jinteressawna huma kemm ikollna nies fl-istwarijiet tagħna minħabba l-COVID u kemm ikollna nies fl-ITUs tagħna. U fil-fatt jekk tħares lejn Mater Dei biss, f'nofs Marzu, f'nofs ix-xahar li għadda, kienet ikollna medja ta' xi 140 pazjent kuljum li kien qed ikun jieħu l-kura tiegħu f'Mater Dei minħabba l-COVID. Din il-figura il-bieraħ kienet ta' 41, ġifieri minn 140
niżilniha għal madwar 40. L-istess jekk tħares lejn kemm kellna u kemm qed ikollna nies fl-ITUs għax aħna ħadna l-passi kmin is-sena li għaddiet biex nżidu riżorsa tal-possibilità li persuni jieħu kura fl-ITU fl-isptarijiet tagħna. F'Marzu kellna massimu ta' 31 persuna attiv bil-COVID ġewwa l-ITUs. Il-bieraħ u dal-għodu hemm 8 persuni li huma attivi fl-ITU u 7 persuni oħra li m'għadhomx attivi bil-COVID imma li għadhom qegħdin jirċievu kura fl-ITU. Ġifieri minn 31% naqqasnihom għal 15 ruħ, mhux fil-mija, skużawni, minn 31 persuna naqqasnihom għal 15 ruħ li 8 minnhom huma attivi. L-istess ġara Għawdex fejn fl-ITU ta' Għawdex kellna 5 persuni f'Marzu, illum baqa' persuna waħda qed tieħu din il-kura. Naturalment mhumiex xejn in-numri għadhom hemmhekk u allura rridu nibqgħu attenti u rridu nibqgħu kawti u sfortunatament għad qed ikollna mwiet. U jiena anka llum li qed naraw in-numri niżlin, rrid nuri s-solidarjetà tiegħi mal-familjari ta' kull min kellu xi mowt fil-familja jew raba tiegħu minħabba il-COVID-19 u daw il-persuni kollha jibqgħu dejjem fuq moħħna anka meta nibdew naraw li l-effetti tal-vaċċin u l-effett tal-miżuri qegħdin ikunu pożittivi. U allura hija huwa ċar li l-miżuri u l-vaċċin qegħdin jipproteġu saħħitna. Naturalment, is-saħħa mhijiex biss il-COVID, imma hemm ħafna iżjed kondizzjonijiet li mhumiex relatati mal-COVID milli hemm mal-COVID u allura iva waħda mill-ewwel miżuri li issa ħankunu qegħdin nirreversjaw hi li anke kif in-numru ta' nies fl-ITUs naqsu, u allura n-numru ta' tobba li għandna bżonn u nurses li għandna bżonn biex jieħdu sibdew il-persuni u anqas illi issa minn ġimgħa d-dieħla ħanerġgħu nibdew nżidu u nagħmlu l-operazzjonijiet mhux biss dawk li huma ta' emerġenza urġenti li dawk ma wafqu qatt ma baqgħu għaddejjin imma nibdew nżidu nibdew nżidu wkoll dawk l-operazzjoni li huma skedati. U mhux biss ħanżidu u nerġgħu nibdew l-operazzjonijiet skedati imma wkoll ħanibdew programm anke bgħinuna ta' sptarijiet privati biex dawk il-pazjenti illi waqgħu lura. Dak is-servizzi ta' operazzjonijiet li waqgħu lura minħabba li kellna nwafqu temporanjament dan is-servizz minħabba l-COVID-19 inkunu nistgħu nirkuprawhom fi żmien qasir. Ma daw ukoll rridu niftakru illi s-saħħa mhix biex is-saħħa fiżika imma mis-saħħa mentali wkoll u fost l-aktar nies illi batow anke mentalment minħabba il-COVID-19 huma l-anzjani tagħna illi għal xhur sħaħ kienu bil-fors biex nipproteġu s-saħħa tagħhom stess. L-anzjani, speċjalment dawk li kienu jgħixu fid-djar u qegħdin jgħixu fid-djar tal-anzjani li huma residenti fid-djar tal-anzjani kellhom ikunu mċaħda milli jintaqgħu mal-qraba tagħhom din il-miżura issa wkoll dan ix-shielding li aħna konna qegħdin nagħmlu biex nipproteġu daw il-persuni anzjani fid-djar tal-anzjani mid-ġimgħa d-dieħla mod li ħajkun qiegħed iħabbar il-Ministeru tal-Anzjanità ħajkun qiegħed jitnaqqas ukoll biex l-anzjani tagħna jerġgħu jkunu jistgħu jaraw il-qraba tagħhom b'mod dirett. Ovvjament mas-saħħa kif semmejna diġà għandna priorità tal-edukazzjoni tagħna, it-tfal ma jistgħux jitilfu sena oħra ta' edukazzjoni u allura huwa importanti kif ħabbar il-Prim Ministru li nerġgħu nibdew niftħu l-iskejjel tagħna b'mod gradwali fuq temp ta' il-ġimgħa illi ġejja. Irrid ngħid illi teachers u l-istaff tal-iskejjel tagħna il-maġġoranza kbira tagħhom u ħana til-figura ħadu it-tilqima, ħadu mill-inqas l-ewwel doża tat-tilqima fil-fatt aħna batna 21,000 invit lil teachers u staff tal-iskejjel madwar Malta u Għawdex u minn dawn il-21,000 18,200 aċċettaw illi jieħdu it-tilqima li jfisser illi għandna 86% tal-allima u tal-istaff tal-iskejjel illi huma imlaqmin mill-inqas bl-ewwel doża u hemm numru żgħir oħra li għadhom ukoll issa talbuna li jieħdu tilqima wkoll u allura f'dawn il-ġranet ħajkunu qegħdin jieħdu tilqima wkoll. Ġifieri l-maġġoranza kbira tat-teachers 86%
huma mill-inqas imlaqmin bl-ewwel doża. Palma għal Prim Ministru dawn il-miżuri li qegħdin bil-mod innaqsu jistgħu jkunu mmorru naħa jistgħu mmorru naħa oħra. In-numri għadhom mhumiex xejn, għadhom hemmhekk, u allura għalkemm il-vaċċin qed nkomplu ntuħ b'rata maġla, xorta għad irridu nibqgħu bir-responsabilità. U għalhekk il-miżuri qegħdin inneħħuhom, qegħdin inniżluhom b'mod gradwali, b'mod illi huwa xjentifiku. Il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tkun tista' tispjega minn hawn ftit ieħor anke l-kriterji li qegħdin nużaw biex nkunu nistgħu nidentifikaw liema gruppi liema miżuri nneħħu l-ewwel u liema nneħħu wara, imma tnagħmlu hekk dejjem biex nibqgħu nipproteġu s-saħħa tal-poplu tagħna. Ovvjament mas-saħħa u mal-edukazzjoni l-ekonomija hija importanti wkoll. U hija importantissima illi l-ekonomija tagħna nużaw il-mezzi kollha li għandna għad-dispożizzjoni tagħna biex intuha l-ispinta wkoll. U ovvjament f'Malta kulħadd jaf illi biex ikollna ekonomija b'saħħitha irid ikollna t-turiżmu illi qed jerġa' jieħu il-ħajja u jieħu l-imbuttatura. U għalhekk huwa assolutament importanti illi pajjiżna anke fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin jibqa' jiġi rikonoxxut anke minn pajjiżi oħrajn illi huwa pajjiż sigur. Għax huwa nutli li ngħidu li aħna nistgħu nilqgħu it-turisti jekk imbagħad pajjiżi oħra jagħtu l-parir lir-residenti tagħhom biex ma jivvjaġġawx lejn pajjiżna jekk jaraw li ikollna n-numri għolin. Ġifieri aħna rridu nibqgħu kawti mhux biss biex nipproteġu s-saħħa tagħna, l-ewwel qabel kollox biex nipproteġu s-saħħa tagħna, mhux biss biex nibqgħu nagħtu l-edukazzjoni tagħna, imma anke biex nkunu fuq dik li msejħa green list ta' pajjiżi oħrajn biex eventwalment meta nkunu nistgħu niftħu b'mod sigur li t-turisti jiġu ġewwa pajjiżna, pajjiżi oħra lilna jarawna bħala pajjiż fejn iċ-ċittadini tagħhom ikunu jistgħu jivvjaġġaw. U l-vaċċinazzjoni t-tilqim itina dal-vantaġġ. Aħna f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn il-3 xhur irnexxielna nkunu wieħed mill-iżjed pajjiżi Ewropew, anzi l-iżjed pajjiż fl-Unjoni Ewropea, illi qegħdin inlaqmu nies. U allura waqt li pajjiżi oħra n-numri ta' każijiet attivi tal-għajn, pajjiżna n-numri ta' każijiet attivi huma niżlin. Li jfisser li aħna għandna dik l-opportunità li nibqgħu pajjiżi oħra ħarsu lejna u jarawna u vjaġġaturi, turisti li jridu jivvjaġġaw ħarsu lejn Malta u jaraw bħala pajjiż sigur. Huwa importanti illi bil-miżuri li aħna nibdew nirrexxaw ma nipperikolawx anke ħabba l-ekonomija tagħna, mhux biss ħabba s-saħħa, ma nipperikolawx din il-possibilità. Naturalment jista' ikun hemm affarijiet illi naħsbu fuqhom jikkwetawna. Waħda mill-affarijiet illi tista' tkun barra l-kontroll tagħna huwa huma il-possibilità ta' varjanti ġodda. Wieħed jifhem illi l-coronavirus, illi huwa l-virus ovvjament tal-COVID-19, jinbidel minn żmien għal ieħor bħalma nbidel biex saru nofsilu mill-annimali għadda għall-bniedem, u iva waħda mill-affarijiet li rridu noqogħdu attentissimi għaliha hija l-varjanti. U hemmhekk qegħdin anke mal-komplement tal-Unjoni Ewropea fil-programm biex nidentifikaw kmin jekk ikun hemm varjanti u nimxu biex ikun hemm vaċċini anke l-varjanti li jista' jkun hemmhekk. Palma għal Prim Ministru nhar it-tnejn li ġej ħajkollna dawn il-miżuri li jiġu jiftħu l-iskejjel b'mod gradwali matul il-ġimgħa, nerġgħu niftħu l-operazzjonijiet u nerġgħu niftħu id-djar tal-anzjani biex ikun hemm il-qraba li jistgħu jżuruhom. Irrid f'dan il-punt nirringrazzja wkoll il-Kurja Maltija, partikolarment l-isfijiet tagħna, illi fehmu mill-bidu l-importanza illi naħdmu kollha flimkien u għal dawn l-aħħar ġimgħat kien hemm numru ta' attivitajiet ekklesjastiċi illi kienu limitati. Jiena nifhem illi sezzjoni tal-poplu hija importanti ħafna għalina illi jkun hemm l-attivitajiet ekklesjastiċi u allura anke wara li kellna taħdidiet din il-ġimgħa mal-Kurja Maltija mill-ħadd 18 ta' dan ix-xahar, mhux il-ħadd li ġej, ma l-ħadd ta' wara bil-protokolli li wieħed issa dara bihom ħajerġa' ikun permess illi jsir il-quddies fil-parroċċi madwar Malta u Għawdex. Ġifieri mill-ħadd mhux li ġej imma mill-ħadd ta' wara.
Mbagħad ovvjament mit-2 ta' wara, jiġifieri mis-26 ta' April jerġgħu jiftħu il-non-essential services u non-essential retail outlets kif spjega l-Prim Ministru u minn 2 persuni fil-pubbliku immorru għal-4. Dawn l-aħħar ġimgħat ukoll, dawn l-aħħar ġranet ukoll din insegwu dak li qed jiġri anka rigward it-tilqima tal-AstraZeneca. Aħna nafu li kien hemm xi pajjiżi li ddeċidew li jirrestrinġu l-użu tal-AstraZeneca għal gruppi partikolari tal-popolazzjoni tagħhom u fis-sigħat li ġejjin aħna informati li l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini ħad tkun qiegħda tagħti wkoll xi veduti tagħha fuq dan is-suġġett. Jiena nista' ngħid li llejla għandi laqgħa flimkien ma' kollegi oħra Ministri tas-Saħħa madwar l-Unjoni Ewropea mal-Direttur tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini u mal-Kummissarju tas-Saħħa Ewropea biex niddiskutu dan il-punt naturalment sa issa u hekk ħanibqgħu nagħmlu aħna dejjem mxejna fuq rakkomandazzjonijiet tal-European Medicines Agency u r-rakkomandazzjonijiet li jista' jew ma jistax ikun hemm dwar l-AstraZeneca jew dwar vaċċini oħrajn kemm illum u kemm fil-ġranet jew ġimgħat li ġejjin aħna inkomplu nosservawhom u insegwuhom. Nagħlaq kif taħt il-prijorità tagħna tibqa' dejjem is-saħħa, għalhekk huwa importanti li nibqgħu nkunu gradwali bil-miżuri li nkunu qegħdin inneħħu biex nagħtu ċ-ċans li nkomplu nlaqmu kemm nifilħu mill-pubbliku tagħna ħalli nilħqu dik ir-rata għolja ta' tilqim dik il-herd immunity biex bekk nkunu nistgħu ngħixu l-ħajja kemm soċjali kif ukoll ekonomika u kulturali tagħna li aħna imdorjin bija. Il-vaċċin jibqa' soluzzjoni għal ħajjitna u għal saħħitna u l-vaċċin jibqa' soluzzjoni għall-ekonomija b'saħħitha ta' Malta u ta' Għawdex. Grazzi. Bħalissa bħalma qegħdin naraw kellna l-miżuri li qegħdin fil-post li permezz tagħhom flimkien ukoll mar-rollout li għaddej tajjeb ħafna bit-tilqim, hemmhekk innexxielna nikkontrollaw is-sitwazzjoni u nnaqsu n-numri kemm ta' każijiet li qed ikollna pożittivi kif ukoll tal-każijiet li qegħdin jidħlu l-isptar. U allura bħalma dejjem għamilna aħna nibbażaw ir-rakkomandazzjonijiet tagħna kollha fuq ix-xjenza u allura anka kif ħajġru rilaxxati il-miżuri bil-mod huwa bbażat ukoll fuq xjenza. Il-punt kardinali huwa li inti tagħmel monitoraġġ kontinwu u li anka dan il-pjan huwa bbażat fuq bi-directional action. Jiġifieri jekk aħna ħanirilaxxaw miżuri u naraw li dik qiegħda tikkaġuna żieda fil-każijiet jew inkella iktar każijiet li qegħdin jidħlu l-isptarijiet speċjalment l-ITU anka skont il-kriterji li ħansemmilkom, hemmhekk aħna nkunu qegħdin naraw x'jkun hemm bżonn biex inti jekk hemm bżonn ukoll terġa' tmur lura fis-sikkar tal-miżuri. Il-pjan huwa bbażat fuq ix-xjenza u fuq assessment ta' kull miżura li daħħalna biex hekk aħna dejjem nażlu li huma dawk il-miżuri li huma l-iktar li jipprovdu l-inqas riskju biex inti tibda tirrilaxxa minn dawk il-miżuri. U dan sar assessment ta' dawn il-miżuri kollha li huwa bbażat fuq kriterji li jinkludu kull kriterju huwa waħda minnhom hija d-distanza. Id-distanza ta' kull miżura li għandek bejn il-persuni. Niftakru li d-distanza bejn persuna u l-oħra żed ma tkun qrib hemmhekk inti għandek iktar riskju. Ukoll għamilna l-assessment fuq jekk miżura tinvolvix persuni li jkunu jew attivitajiet li jkunu qegħdin barra jew ġewwa, nafu li barra l-attivitajiet hemmhekk huma inqas riskju. Id-duration tal-exposure fejn kemm iddum l-exposure għaddej. Ukoll jekk inti għandek tista' tagħmel additional protection bħal pereżempju l-użu tal-maskri jew inkella d-distanza minn persuna għall oħra, kemm ikun qed jinfirex malajr il-virus, jiġifieri inkludi wkoll issa li għandna wkoll il-varjant, kemm inti għandek kuntatt fiżiku, jekk ikunx ukoll assoċjat ma' persuni li jkunu ġejjin minn barra minn fejn hemm iktar riskju, u anka wkoll il-kuntatt soċjali tal-persuna fl-attività speċifika.
Issa wkoll ma dawn għandna wkoll il-vaccination, bħalma semmejna wkoll diskussjoni mal-kurja rajna li inti għandek iktar anzjani li jkun qegħdin imorru wkoll l-qudis allura hemmhekk inti issa nafu li l-anzjani wkoll huma iktar protetti għaliex issa huma ħadu wkoll żewġ dożi, allura hemmhekk inti żidd dak l-additional protection ukoll. Dan huma kif sar l-assessment ta' li huma dawk il-miżuri li nistgħu nibdew nirrilaxxaw wieħed wara l-ieħor. Semmejt ukoll l-importanza tal-monitoraġġ. Bħalma milna dejjem il-monitoraġġ kien qiegħed hemmhekk u dan qed ikun ukoll kif aħna nkunu qegħdin nagħmlu rakkomandazzjonijiet tal-ftuħ ħajkun ukoll ibbażat fuq monitoraġġ ta' kriterji li huma speċifiċi. Wieħed minnhom li sa drajtuh li nkunu qegħdin nikkwataw regolarment huwa is-7-day moving average tal-każijiet li qiegħed ikollna. Jiġifieri aħna peress li aħna pajjiż żgħir u n-numri jvarjaw ħafna, allura aħna nieħdu 7-day moving average ta' kemm qed ikollna każijiet. U bħalissa 7-day moving average qiegħed ta' 54 u allura dan huwa wieħed mill-monitoraġġ li aħna ħankunu qegħdin nagħmlu. Għandek ukoll bħalma semmejna n-numru ta' pazjenti li jkunu qegħdin ġu provduti bil-kura fl-intensive care unit tal-isptar tagħna Mater Dei u bħalissa hemmhekk għandna 8 każijiet attivi u 7 każijiet li huma recovered li qegħdin jingħataw il-kura għal COVID. Nħarsu wkoll bħala kriterjen ieħor ir-rate of change tal-każijiet. Jiġifieri jekk inti tara li l-każijiet qegħdin jiżdiedu f'daqqa, dak ikun kriterju ieħor li inti tagħmel l-assessment tiegħu. U kriterju ieħor ir-raba' wieħed huwa bbażat fuq il-positivity rate. Ftakru li inti iżjed ma tagħmel testijiet, iżjed għandek ċans li ssib, u allura kriterji li qed jintuża kemm f'Malta kif ukoll mal-Unjoni Ewropea wkoll il-positivity rate kemm inti għandek każijiet li huma pożittivi għat-total ta' testijiet li inti tagħmel għax dan huwa indikatur importanti ħafna biex tara x'inhu għaddej fil-pajjiż. Infatti bħalissa 7-day moving average tal-positivity rate huwa ta' 2.6. U dawn il-parametri aħna ħankomplu nibqgħu insegwuhom permezz ta' sorveljanza stretta li tinkludi kemm sorveljanza fil-komunità, li tinkludi dawk il-każijiet li aħna nkunu qegħdin niskopru permezz ta' testijiet li jsiru. Anka wkoll sorveljanza mill-sintomi li konna fil-komunità wkoll. Aħna sa minn dejjem konna nagħmlu sorveljanza għall-influenza u din ukoll qegħdin nużawha fl-indikaturi tagħna biex tara kemm inti jkollok persuni li jkunu qegħdin ikollhom sintomi li huma relatati mal-COVID. Bra minn hekk ukoll sorveljanza oħra hija fl-isptarijiet tagħna li inti għandek in-numru ta' każijiet li qegħdin ikollok fl-isptar. Imma anke wkoll dak li ngħidulhom is-SARI, severe acute respiratory infections, li hemmhekk inkunu qegħdin naraw kemm ikollna nies li qegħdin jidħlu l-isptar bis-SARI u kemm minn dawn ikunu relatati u jkunu pożittivi għal COVID. Barra minn hekk bħal dejjem nibqgħu għaddejjin ukoll bi screening ta' ċertu gruppi li huma importanti li tagħmel monitoraġġ tagħhom bħalma dejjem għamilna, però issa għandna wkoll il-fattur tal-vaccination u allura inti tkun qed tagħmel screening ta' gruppi u ta' persuni li għadhom mhumiex vaccinati li jinkludu kemm fil-healthcare, fis-social care, anke persuni li ġejjin minn barra, dak baqa' għaddej fl-ajruport tagħna kif ukoll fejn jinżel il-katamaran li hemmhekk il-persuni kollha li ma jkunux ġabu test magħhom kollha jiġu ttestjati. U ukoll meta inti barra l-screening f'persuni li m'għandhomx sintomi wkoll jekk inti jkollok persuni li għandhom is-sintomi importanti li dawn ukoll jiġu ttestjati. Allura permezz ta' dan il-monitoraġġ li ħankunu qegħdin nibqgħu nagħmlu regolarment inkunu qegħdin naraw x'inhuma l-impatt tal-miżuri li nkunu qegħdin nirrilaxxaw. Fuq l-iskejjel. L-iskejjel qegħdna li huma priorità. Anka l-aqda dinija tas-saħħa dejjem tisħaq kemm huwa importanti li inti tagħmel li tista' biex tikkontrolla r-rati fil-komunità biex inti tkun tista' terġa' tiftaħ l-iskejjel biex it-tfal ikunu fiżikament fl-iskola. Però l-iskejjel mhux se jiftħu bħalma konna nafu qabel il-COVID. Aħna kellna esperjenza tajba ħafna kif kienu qegħdin jaħdmu fl-iskejjel bil-miżuri li kienu fil-post u dan juru biċ-ċar li ma kienx hemm lok għalfejn aħna kellna nagħlqu l-iskejjel minħabba li kien hemm numru ta' każijiet. Però minn hekk issa għandna sitwazzjoni differenti ħafna
minn qabel għaliex issa għandna l-maġġor parti tal-istaff kollu, mhumiex biss l-edukaturi ma l-istaff kollu, li dawn ġew offruti bit-tilqima u issa ma smajtu għandna l-fuq minn 18,000 school staff li dawn diġà ingħataw l-ewwel tilqima. U niftakru li bl-ewwel tilqima diġà għandek livell għoli ta' protezzjoni. Allura hemmhekk issa nistennew ukoll li l-affarijiet ħajkunu aħjar. Fl-iskejjel rridu jibqgħu għaddejjin dawk il-miżuri biex jkun hemm il-physical distancing, jiġifieri aħna dejjem kellha protokolli b'saħħithom kemm fuq il-trasport kif ukoll waqt li tfal qegħdin fil-klassi. L-importanza tal-desks li jkun il-bot minn xulxin imma anke wkoll li l-tfal ma jkunx qegħdin jitħaltu bubbles ma' xulxin, l-użu tal-maskri importanti ħafna u anka il-miżuri li għandna fil-post aħna bħala prevenzjoni, jiġifieri li għandek il-hand hygiene, il-sanitization, li inti għandek il-ventilation tal-kmamar, għandek ukoll l-ċekkjar li jekk inti kollok tfal jew edukaturi li jiġu fl-iskola bis-sintomi dawn mill-ewwel jintbagħtu lura, ukoll l-edukazzjoni mal-ġenituri biex tfal li jkollhom xi sintomi ma jintbagħtux l-iskola. U anka il-grupp li għandna ta' l-schools team li huwa magħmul minn nies tas saħħa pubblika flimkien ukoll ma' edukaturi li qegħdin jaħdmu magħna li dawn ukoll aħna naħdmu fuq il-quarantine ta' jekk ikollok xi każijiet u allura nagħmlu l-assessment ta' min għandu bżonn imur f'kwarantina. Dawn il-miżuri kollha ħajibqgħu hemmhekk ħajkunu msaħħin biex hekk issa allura nibqgħu għaddejjin billi meta tiftaħ l-iskola nofru l-aħjar protezzjoni li jkun hemm. Fuq djar tal-anzjani, naħseb kull min għandu xi anzjan li qiegħed f'djar tal-anzjani nafu kemm kienet batija għaliex ma stajniex niltaqgħu magħhom u huma ħerqanin u aħna wkoll kollha ħerqanin, però huwa issa il-punt li nistgħu inħallu relaxation ta' dan ix-shielding li għamilna għaliex aħna nafu issa li fid-djar tal-anzjani għandna il-fuq minn 96% tal-residenti fid-djar tal-anzjani bħala average overall li dawn diġà ingħataw il-full vaccination li ġvidan huwa ammont tajjeb ħafna. Bħala kriterja aħna ħanieħdu fejn għandek djar tal-anzjani, fejn għandek 90% mir-residenti li huma ħadu ż-żewġ dożi u għaddew ġimagħtejn biex hekk naraw li laħqu bnew l-immunità, f'dik id-dar hemmhekk nkun nistgħu nibdew nirrexxaw ix-shielding li għandna. L-ewwel waħda hija li diġà għandna djar fejn laħqu dan il-sitwazzjoni u diġà bdew joħorġu l-anzjani mill-kmamar tagħhom, però allura issa fejn hemm over 90% hemmhekk kollha jistgħu ikun hemm free movement fid-dar infusa. Però wkoll li inti jkollok il-viżitaturi kontrolli wkoll u skont il-protokolli li issa jistgħu jmorru jżuru lill-anzjani tagħhom. Għalissa nkunu qegħdin naslu semmek biex aħna nkunu qegħdin nimxu pass anke fid-djar tal-anzjani. Il-protokolli ta' infection control ħajbqgħu hemmhekk ukoll fid-djar tal-anzjani ħalli nibqgħu dejjem nipproteġu, inkluż jekk jinserta jkun hemm xi każ l-investigazzjoni u anke il-contact tracing issir skont il-protokolli li għandna. Palma din taraw dan huwa pjan kawtel ħafna, huwa pjan li huwa bbażat fuq ix-xjenza, huwa pjan li aħna qegħdin nagħmlu monitoraġġ tiegħu. Monitoraġġ bi kriterji li huma bbażati fuq evidenza anka fuq pjanijiet ta' pajjiżi oħrajn inkluż tal-Unjoni Ewropea biex bekk inti tkun tista' tara x'qed jiġri u pass jekk tara l-affarijiet mhumiex sejrin tajjeb allura inti tkun tista' tara minn fejn ġiet iż-żieda u tkun tista' tikkontrolla. Grazzi. Antonia, bonġu. Nsellmilkom mela ittieħdet deċiżjoni dwar pereżempju jekk il-kampjonat tal-Premier Malti tal-futbol għandu xi jieqaf jew le u di fil-każ għax issemma li xi affarijiet sportivi ħajtieħdu deċiżjoni dwarhom ġimagħtejn oħra. Ħadd ittieħed f'dak iż-żmien din id-deċiżjoni. U issemmit ukoll il-mira tal-ewwel ta' Ġunju li ħad ippruvaw niftħu għat-turiżmu. Ovvjament biex it-turisti jiġu għaw. X'inhu l-parir tagħkom biex forsi Maltin jippjanaw btala ankuma fis-sajf li ġej? Il-ħsieb ta' wara dan il-pjan ta' tranzazzjoni hu kif semmejt diġà. L-ewwel nies li nibqgħu nħarsu s-saħħa tal-pubbliku tagħna. Mbagħad l-edukazzjoni ta' wliedna, imma wkoll biex dak it-target illi fil-bidu tas-sajf, bidu ta' Ġunju, inkunu nistgħu b'mod sikur għalina u b'mod sikur għal min jiġi Malta
niftħu t-turizmu, dak huwa importanti il-żommu. Dak huma it-targets ta' dan il-pjan. Biex kemm nħarsu s-saħħa, biex niftħu nżommu l-iskejl tagħna miftuħin. U biex pajjiżna jibqa' jitqies bħala pajjiż sigur allura fuq il-green list ta' pajjiżi oħrajn, irridu nkunu ċerti li n-numri tagħna jibqgħu niżlin, jibqgħu baxxi u ma jiġux jibdu jitilgħu. Allura jfisser illi l-passi li qegħdin nagħmlu biex niftħu irridu jkunu passi gradwali. Ma jfissirx illi kif jgħaddew daw il-ġimgħat illi ħabbarna aħna tajna l-pjan ta' nhar it-tnejn, il-ħatta wara l-quddies, u mbagħad it-tnejn 26 ta' April għal dak il-grupp ta' miżuri li ħanneħu. Ma jfissirx li ħanifqu hemm, imma mbagħad ħajkun hemm miżuri oħrajn li nkunu nistgħu nneħħu skont iċ-ċirkostanzi ta' dakinhar. Dejjem biex nżommu l-ewwel is-saħħa li naraw li n-numru ma jerġgħux jitilgħu, li l-iskejjel miftuħin u ma nipperikolawx dak it-target tagħna illi fis-sajf b'mod sikur għalina u b'mod sikur għal min jiġi Malta niftħu t-turiżmu. Għax it-turiżmu huwa ċ-ċavetta għal rikupru tal-ekonomija f'dan is-sajf. Jekk nipperikolaw dik il-biċċa, jekk jerġgħu jitilgħu n-numri u pajjiżi oħra bħall-Ingilterra li għandha issa daħlet traffic light system ma tagħmilniex fil-green list, nitilfu s-sajf. Aħna qegħdin f'pożizzjoni kważi unika mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea illi għaddin ħajkollna l-kriterji jekk nibqgħu serin kif aħna li nkunu fuq il-green list tal-Ingilterra, pereżempju, fejn jistgħu jiġu t-turisti. Jekk nipperikolawha, nitilfu t-turiżmu tas-sajf u nitilfu il-possibilità li l-ekonomija tagħna terġa' tirranka. Allura importanti li dawk il-targets nżommuhom. U li jfisser li iva f'dawn il-ġimgħat sakemm naslu dak it-tragward, irridu nkomplu nagħmlu numru ta' sagrifiċċji. L-ikbar sagrifiċċji nista' nissigurak għamluh u qed jagħmluh dawk il-persuni li qegħdin l-isptarijiet jew l-ITUs tagħna jew dawk li mitilhom il-ġraħat. Ġifieri għalhekk il-prijorità tibqa' dejjem is-saħħa. Fejn jidħlu turisti Maltin, iva aħna s-sistema tagħna, ġifieri Maltin li jistgħu jivvjaġġaw barra l-pajjiż, is-sistema tagħna tal-kif qegħdin inlaqmu u l-database li aħna allura għandna, tagħti il-faċilità li min irid isifru jkollu passaport diġitali li ħa t-tilqima, dak nistgħu ntulu. Ġifieri hekk jkun hemm pajjiżi li ħa jitolbu li biex xaħat minn Malta imur bħala turist dak il-pajjiż irid juri ċertifikat ta' tilqim, aħna nkunu fuq dik il-pożizzjoni li nkunu nistgħu dak iċ-ċertifikat. Laura, Malta Today. Hi, good morning. We have two questions for Dr. Fenn. The first being, what parameters and figures will you be looking at to help you decide whether to go according to plan or amend as necessary? Can you give us some concrete numbers? So, for example, if daily infections go above 100, if hospital admissions increase. Our second question is regarding the AstraZeneca vaccine. Has Malta had any suspected cases of thrombosis linked to the vaccine? Thank you. Palma għalet il-Superintendent ta' Saħħa Pubblika, aħna il-kriteri ta' jekk immorrux passiħor bit-tneħħija tal-miżuri. Jew saħansidra immorrux pass lura u nerġu nżidu xil-miżuri, huma ċari u spjegathom il-Superintendent ta' Saħħa Pubblika. Fosthom kemm ikollna nies li qegħdin fl-isptarijiet u fl-ITUs tagħna, u l-nija dik, il-pożittività, jiġifieri kemm ikollna każijiet pożittivi minn dawk li nittestjaw. Palissa f'Malta għandna pożittività li hija fost l-inqas fl-Ewropa, hija ta' 2.6%, illi kien hemm żmien f'Malta kienet fuq is-7%, mhux fil-bot. Illum qiegħda 2.6%, il-moving average ta' din il-ġimgħa u li hija waħda mill-inqas rati ta' pożittività għolja fl-Ewropa li huwa tajjeb. U mbagħad ukoll jekk ikolniex żieda qawwija f'każijiet ġodda u kriterji oħrajn illi aħna huma stabbilejna u maċari u dak aħna ħankun qegħdin nimmonitorjawhom minn ġurnata l-oħra u jekk ikollna jibqgħu direzzjoni tajba nkunu nistgħu mmorru għal passi oħrajn, jekk ikun hemm problema narawha minn kmieni u nieħdu pass lura. Fejn tidħol it-tilqima tal-AstraZeneca, le ma kellniex f'Malta każijiet
ta' trombosi ċerebrali illi huma assoċjati mal AstraZeneca minkejja li naf li kien hemm xi aħbar falsa tiġri fuq il-Facebook f'dawn il-ħaġranet li kategorikament ma kienx hemm daw il-każijiet u fej jidħol il-pariri tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini sa issa il-parir għadu li tingħata b'mod tista' tibqa' tingħata b'mod sigur, anzi iżjed perikolus għall-popolazzjoni li ma tagħtix it-tilqima milli jittija. Bħalma diġà semmejt f'sijat li ġejjin se nkun qed nintaqa' mad-direttur b'mod virtwali naturalment, mad-direttur tal-EMA u ma' kollegi tiegħi madwar l-Ewropa, jekk ikun hemm xi rekomendazzjoni differenti aħna bħalma dejjem minna nimxu fuq dak ir-rekomendazzjonijiet. Claire? Hi, good morning. First of all, is the UK variant still the dominant variant? And if so, how sure are you that come next week when we start relaxing the measures, we won't see another spike in numbers? Now, you mentioned a number of restrictions, but you didn't mention the household rules, you didn't mention gyms, and there was no mention of extracurriculars. Can you give us a bit of an update on how this will work and what the situation is? Now, on the AstraZeneca, so you said you're awaiting EMA direction, but if it happens that the rollout of this vaccine needs to be paused, what will the impact on the Maltese program be? So we give around 5,000 doses a day. Would we still be able to maintain those figures? And if so, are we going to shift to Pfizer, Moderna, and what's the situation there? Thank you very much. Fuq mela, grazzi Claire, saqsejtna dwar il-varjant. Aħna li namlu huwa li regolarment nibqaw namlu dak il-genetic sequencing fuq il-każijiet pożittivi li jkollna. Li allura jekk ikollna rata ta' x'inhu għaddej sitwazzjoni. L-aħħar rate li għandna bħalissa hija ta' 76% tal-każijiet pożittivi huma relatati ma' każijiet tal-varjant li oriġinarjament kien mill-Ingilterra. Fuq l-AstraZeneca ħanibdew minn hawnhekk. Ma hemm ebda dubju u ma hemm ebda diskussjoni dwar da li l-AstraZeneca hija effettiva. L-AstraZeneca bħalma hija l-Pfizer bħalma hija l-Moderna nafu li hija effettiva, nafu li min jieħu anke l-ewwel tilqima tal-AstraZeneca l-immunità tiegħu togħla ħafna u l protezzjoni kontra il-coronavirus tkun qed hemmhekk u anke mill-figuri li qegħdin naraw f'Malta, x'semmejt ftit minnhom jien u f'daw il-ġranet se nkunu nistgħu nippubblikaw anke xi figuri oħrajn, jidher li iva l-AstraZeneca flimkien mal-Pfizer u l-Moderna huwa tilqim illi jaħdem. Jiġifieri l-effett ta' kontra l-coronavirus ħadd mhu qed jiddiskutih huwa ċar illi huwa jaħdem. Li hemm diskussjoni dwaru ġo numru ta' pajjiżi u fil-European Medicines Agency jekk hemm xi side effect tal-AstraZeneca illi huwa ta' allarm. Sa issa, il-European Medicines Agency ma tawniex dak il-parir. Fil-parir tal-European Medicines Agency hu illi l-benefiċċji illi nagħtu tilqima huma ħafna iżjed minn xi side effect possibbli li jista' jkun hemm. Iva, diskussjonijiet għadhom għaddejjin, iva kif qed diġà anke sal-lejla stess nkunu qegħdin niddiskutu mal-EMA biex ikollna l-aħħar rakkomandazzjonijiet. Aħna nisperaw li l-European Medicines Agency tkompli ssib li l-AstraZeneca tista' tibqa' tintuża u mingħajr biża' jew mingħajr xkiel. Min-naħa l-oħra, pajjiżna kien għaqli biżżejjed f'Mejju u f'Ġunju illi għaddew biex ma ħamminniex biss ordni mingħand l-AstraZeneca, imma għandna ordnijiet mingħand kumpaniji oħrajn, inkluż il-Pfizer u Moderna, u issa fil-ġimgħat li ġejjin ħajkonna wkoll l-ewwel dożi tal-Johnson & Johnson, illi jekk għall-ħarsqat ma nkunux nistgħu nużaw l-AstraZeneca xorta għandna biżżejjed tilqim biex inkunu nistgħu nlaqmu l-poplu Malti wawċi kollu skont il-pjanijiet illi aħna konna ħabbarna fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Min-naħa l-oħra nerġa' nirrepeti sa issa il-parir tal-European Medicines Agency hu illi l-AstraZeneca taħdem u tista' tibqa' tintuża b'mod sikur. Claudio? Grazzi, Prim Ministru, dopo Prim Ministru u Profs Gawċi, u rikonoxxut il-fatt li lħaqna ċertu miri fejn tidħol ir-rollout tal-vaċċin. Tant li kif issemma 42% tal-adulti f'Malta diġà ħadu tal-inqas l-ewwel doża. Kif jirrifletti dan fuq il-mira tal-Gvern li jilħaq il-herd immunity? Grazzi.
L-aħħar tas-sena li għaddiet konna ħabbarna il-pjan tagħna anka paru passu ma dak illi konna ftehmna mal-kollegi tagħna fl-Unjoni Ewropea illi sal-aħħar ta' Marzu nkunu laqqamna il-fuq mit 80% ta' persuni li għandhom aktar minn 80 sena, illi sal-aħħar ta' Mejju nkunu laqqamna l-persuni vulnerabbli kollha u sal-aħħar tas-sajf nkunu lħaqna il-herd immunity, jiġifieri 70% tal-adulti ġewwa pajjiżna. Dawk il-miri, għalmenu l-ewwel waħda li kienet talaq f'Marzu, ħaqnija u superajnija, jiġifieri aħna tajna 95% laqqamna 95% ta' persuni li għandhom il-fuq minn 80 sena. Il-persuni vulnerabbli ħankunu laqqamnihom kollha sa April u mhux sal-aħħar ta' Mejju, ġifieri dak hemmhekk ukoll gwadanjajnieh u l-herd immunity għadna on course. Kif qed diġà ħajiddependi mill-parir li ħajkollna mill-European Medicines Agency dwar l-AstraZeneca. Nerġa' ngħid l-AstraZeneca ma hemm ebda dubju li hija effettiva, irridu naraw li rakkomandazzjonijiet tkun li nibqgħu nużaw. Jekk nkun nistgħu nibqgħu nużaw dik it-tilqima wkoll, allura iva il-herd immunity ħankunu qarrabniha ħafna iżjed mill-aħħar tas-sajf. Monique? L-Odwa tajba, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professur Sharmin Gawci, għandi xi ftit mistoqsijiet għalikom dwar dak li ħabbartu. L-ewwel mistoqsija tirrigwarda l-ajruport. X'kontrolli se jkun hemm fl-ajruport? X'miżuri se jittieħdu meta jibdew jaslu t-titjiriet mill-Libja? Fuq l-ajruport ukoll il-bieraħ il-mam tkellmet dwar random swab test. Hemm xi pjan biex dan isir iktar rigorus u f'każijiet li wieħed li ma jkollux ir-riżultat miegħu dan ma jitla fuq titjira lejn Malta. Semmejtu wkoll l-iskejjel, però l-iskejjel tal-Ingliż dawn se jkunu qegħdin jiftħu tat-tifel biex niftehmu u dawn ħajiftu nhar it-tnejn jew iktar tard. Jekk jerġa' jkun hemm search f'każijiet tal-varjanti fl-iskejjel, se tikkunsidraw talqu skola minflok skola l-iskejjel kollha f'Salt u l-aħħar mistoqsija għadhom isiru ir-routine swab test, skużawni, tal-ħaddiema f'care settings, jekk le għaliex? Dwar l-aeroport, tajb niklarifikaw li meta inti għandek il-persuni li ġejjin bħalissa għandek kull imkien li qiegħed Amber, dawn iġibu PCR test magħhom li huwa negattiv. Dawk il-persuni li ma jġibux PCR test magħhom kollha qiegħed isirilhom test. Tajjeb, infatti forsi nagħti xi ftit figuri. Mill-15 Novembru għamilna 23,529 tests fl-ajruport tagħna. U issa wkoll li sqallija wkoll daħlet ukoll fl-Amber ukoll issa għamilna setup biex hemmhekk qegħdin ukoll jagħmlu rapid testing ukoll meta persuni jinżlu minn fuq il-katamaran jekk dawn ikunu ma ġabux PCR test magħhom. Iskoll mistoqsija l-oħra dwar Tista' terġa' tagħmilha Monique, jekk jogħġbok id-domanda? Tieni domanda? Tistax? Liema waħda? mela wiġibnik fuq tal-airport. Imbagħad saqsejtna mistoqsija oħra fuq l-iskema. Mela saqsejtkom fuq tal-airport u saqsejtkom ukoll dwar il-Libja x'tip ta' kontrolli ħajkun hemm la jibdew it-titjiriet tal-iskejjel tal-Ingliż jekk hux ħajftħu u jekk talqu tikkunsidraw x'talqu skola f'każ li jkun hemm search fl-iskejjel. Ħalli nwieġeb domanda waħda dwar il-Libja, u mbagħad tkompli il-Prof Gawci. Il-Libja ejja ma nagħmlux l-iżball li natuha klassifika differenti milli nagħtu l-pajjiżi oħrajn. Il-Libja hija pajjiż ieħor bħal ħafna u ħafna pajjiżi oħra, hemm il-kategoriji green, amber jew red, kollha hemm ir-restrizzjonijiet dwarhom għaliex illum ħadna deċiżjoni kif semmet il-Prof Gawci li l-pajjiżi kollha li qabel kienu green jitilgħu għall-amber list. U għaldaqstant ejja nifhmu illi dwar il-Libja hemm deċiżjoni importanti, konsistenti fit-titjiriet diretti minn dak il-pajjiż lejn pajjiżna u minn pajjiżna lejn il-Libja. Hemm opportunitajiet ta' investiment kbir li jridu jsiru minn Libjani f'Malta u minn Maltin fil-Libja. Naturalment il-prijorità tibqa' l-ewwel nett is-saħħa tal-poplu tagħna u t-tieni prijorità tkun li dawk it-titjiriet jistgħu jsiru b'mod sigur minn aspett li jikkonċerna l-avjazzjoni b'mod ġenerali.
Dwar l-English language schools iva, issa l-avvis legali li kien qiegħed hemmhekk biex jagħlaq l-iskejjel kollha, issa dak ovvja ma jibqax fil-post, allura jistgħu jiftħu l-iskejjel kollha sa minn nhar it-tnejn, però bħalma semmejna il-post secondary kollha ħajjibqgħu għaddejjin ukoll bl-online learning ħlief fejn inti jkollok xi practical sessions li dawn jistgħu jsiru però dejjem miżuri li qegħdin apposta biex aħna dejjem nikkontrollaw. Tim? Hi, Tim Diacono, Love in Malta. A couple of questions, Prime Minister. Firstly, what's the scientific logic for prioritizing churches over the reopening of businesses? Why can't churches hold Mass while restaurants and bars are forced to remain in complete limbo? Secondly, is there any advice on remote working for offices? Thirdly, is there any plan to remove the obligation to wear masks at all times outdoors during the summer months when we know it can get extremely hot? Fourthly, you didn't answer the question about private households. Over the past week, 172 people are fined just for allowing people from more than one household to enter their own homes. Are these rules going to be loosened too? And can you also clarify by what power this was introduced in the first place, seeing as we're not in a public health emergency? Don't you think it's a blatant breach of people's human rights? And finally, on an unrelated topic, if you can kindly give us an update on the situation regarding when Adrian Hillman will be brought to Malta to face charges. Thank you. Grazzi, Chris. Wiġbek dwar l-aħħar żewġ domandi mbagħad ikompli d-deputat Prim Ministru. Jiena nara ironija fis-sens mhux dwar id-domanda tiegħek naturalment, però kellna numru ta' ġimgħat fejn donnu kien hemm elementi min-naħa tal-oppożizzjoni li bdew ixerdu l-idea jew narrattiva li jekk m'hemmx dikjarazzjoni ta' saħħa pubblika wieħed ma jistax jagħmel miżuri restrittivi. Dik mhuwiex minnha għax il-Public Health Act hija ċara u huwa bis-saħħa tal-dispożizzjonijiet li hemm fil-Public Health Act illi wieħed jista' jżid jew inaqqas miżuri restrittivi dejjem biex jipproteġi s-saħħa tal-poplu tagħna. U għaldaqstant dak li għamilna dejjem kien biex mhux biss nipproteġu s-saħħa tal-poplu tagħna imma wkoll f'qafas legali. Mela allura il-fema tagħna hija li wieħed ma jistax jitkellem dwar ksur ta' drittijiet fondamentali tal-bniedem għaliex dak li sar seħħ f'kuntest ta' qafas legali, jiġifieri dak li jippermettu l-liġijiet ta' pajjiżna, però iktar milli nkun legalistiku fil-verità f'dan il-mument. Ejja nifhmu li iva hemm min għaddej minn pressjonijiet. Hemm negozji li qegħdin ibatu u hemm impjegati wkoll li qegħdin ibatu. Għal daqstant li qegħdin nitolbu dan is-sagrifiċċju għal ġimgħat li ġejjin biex niżguraw kif semma d-Deputat Prim Ministru u kif semmejt ukoll jien aktar qabel li jkollna sajf ta' turiżmu tajjeb sabiex ikun jista' jkollna il-pjan ekonomiku tagħna li jkun jista' jimxi il-qudiem u dejjem rajna wkoll f'dawn l-aħħar ġimgħat li kemm jista' jkun inżommu dan il-bilanċ importanti bejn il-protezzjoni tal-ħajjiet u bejn il-protezzjoni tal-għajxin tan-nies li taqla l-ħobża ta' kuljum. Immaġina kieku 13-il xahar ilu morna fid-direzzjoni kif kien hemm min riedna mmorru. 13-il xahar ta' total lockdown kemm u mbagħad verament kont nibda nemmen fid-domanda fl-argument li semmejt inti li tħalli n-nies 13-il xahar imsakrin ġewwa darhom. U nemmen illi mela li kien hemm momenti fejn stajna konna aħjar, imma dejjem rajna li nżommu dan il-bilanċ bejn daw iż-żewġ elementi li semmejt. Rigward il-domanda dwar Adrian Hillman hemm il-proċess li skatta ġifieri li telaq il-qudiem biex ikun jista' jinġib Malta u il-proċess ġudizzjarju fil-konfront tiegħu ikun jista' jibda kif beda diġà fil-konfront ta' persuni oħrajn li tresqu dwar każ relatat. Idealment ma kellniex il-coronavirus u idealment m'għandniex il-miżuri u idealment il-miżuri nistgħu naħħuhom kollha. Però rridu dejjem nimxu b'mod li nipproteġu s-saħħa tal-pubbliku tagħna għax il-coronavirus ġi jeżisti u għadu għandna. Minkejja n-numru niżlin għadu għandna. Minkejja li qed ntellaw it-tilqim għad għandna coronavirus fil-komunità. U allura iva rridu nibqgħu attenti u kawti bil-miżuri illi innaqsu minkejja li qed nżidu d-rata maġla ta' tilqim.
U l-mod kif qegħdin innaqsu l-miżuri u li nkunu nistgħu nagħmlu monitoraġġ ta' kull miżura li naqqasna biex jekk naraw li l-figuri reġgħu għolow jew ħajreġgħu jibdu għolow, jekk hemm bżonn nerġgħu immorru lura. U iva il-mistoqsija tal-iskejjel jekk nistgħux nagħlqu skola waħda biss minn fuq l-iskejjel kollha dik iva dejjem hemmhekk kienet u jekk ikun hemm bżonn nagħmlu hekk ukoll. Il-mod kif iddeċidejna li ma l-ewwel miżuri li ħannaqsu u l huma t-tieni diġà semmejna, kellna l-prijoritajiet tas-saħħa u allura ridna nerġgħu nibdew nagħmlu l-operazzjonijiet, nerġgħu nibdew nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tal-pubbliku tagħna, kellna l-prijorità tal-edukazzjoni u għandna wkoll il-prijorità li nżommu kemm jista' jkun pajjiżna jidher bħala destinazzjoni li hija sejf biex fis-sajf li ġej nkunu nistgħu b'mod sigur għalina u għal ħadd ieħor niftħu it-turiżmu. U wkoll fl-ambitu ta' kemm qegħdin nagħtu tilqim u min qiegħed jieħu dan it-tilqim. U allura kif qalet is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, f'wieħed mill-assessments ta' jekk jistgħu xiftħu l-qudies, jista' jkun hemm qudies, nerġa' ngħid, il-qudies mhux se tiġri mal-ewwel grupp, ġifieri aħna 12 ta' April ħaniftħu l-iskejjel tal-anzjani u l-operazzjonijiet. Il-ħatta wara fit-18 ħajkun hemm il-possibilità li persuna jmur għal-qudies fil-parroċċja tiegħu. U dak l-assessment sar illi il-maġġoranza ta' persuni illi meta tagħmel tanalizza il-gruppi ta' nies li aktar li jmorru qudies, issib illi huma l-aktar fl-ikletà lejn l-anzjanità li allura l-aktar li ħadu tilqim. U hemmhekk iva il-deċiżjoni illi f'dak l-istadju hija l-miżura li jkun imiss illi nneħħu. Ovvjament, jekk ikun hemm żieda f'waħda minn dawk kriterji li semmejna inkonna nerġgħu mmorru pass lura. Jake? Selmilkom Prim Ministru, Deputat Prim Ministru u Superintendent tas-Saħħa, Jake Aquilino mill-Malta Independent. L-MUT għaddit suġġerimenti li ma jiftħux l-istejjel, saret xi konsultazzjoni magħhom u jekk li ħassir. It-tieni mistoqsija hija fid-dawl li Malta beħsiba tiftaħ għat-turiżmu f'Ġunju. Mass Events hemm xi pjana li jew mhux beħsiebkom tattiraw dawk it-tip ta' turisti bħalma kien hemm fis-sajf li għadda. Mu żewġ mistoqsijiet għad-Deputat Prim Ministru. Jidher li sejrin tajjeb fil-programm tal-vaċċinazzjoni. Meta hija n-next cohort dawk tal-under 60s u jekk kien hemm xi update fuq il-Johnson & Johnson mill-EMA. Grazzi. Rigward id-domanda dwar mass events, ikun prematur li wieħed jikkummenta llum. Għaliex l-approach li qegħdin nimxu bih huwa l-ewwel nett dak bażat fuq ix-xjenza. Iżda wkoll fuq il-prudenza u l-kawtela. U mbagħad il-prijoritajiet, x'inhuma l-prijoritajiet? Is-saħħa, l-edukazzjoni. Kif ukoll iżda li niftħu jew inħallu lill-ekonomija tagħna tirkupra b'mod li huwa wieħed sikur. Wieħed irid jara s-sitwazzjoni kif tkun qiegħda tevolvi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin u mbagħad naturalment id-deċiżjonijiet dwar events li huma meqjusin bħala aktar sogrużi wieħed joħodhom fil-waqt opportun dejjem iżda niġu igwidati mix-xjenza. Xahar dwar il-qiegħda domandi? Fuq l-iskejjel, aħna ilna daxxur kollha li darba f'ġimgħa jien nkun qiegħda niltaqa' kemm mal-unions, ġifieri mal-MUT kif ukoll mal-iskejjel individwali, ġifieri għandek dawk li huma rrappreżentaw tal-gvern, dak li huma indipendenti kif ukoll tal-Knisja. Fejn ta' kull ġimgħa nkun qegħdin naqsam magħhom ukoll x'inhu għaddej bħala numru ta' każijiet fit-tfal li huma jittindu l-iskejjel kif ukoll xi qed jiġri f'dawk in-nies li jaħdmu fl-iskejjel ukoll. U anke nhar il-tnejn li għadda flimkien mal-Ministru Ġestin Karwana iltqajna wkoll mal-MUT u wkoll smajna wkoll x'kienu l-ħsibijiet tagħhom u anke spjegajnielhom ukoll l-aħħar data li konna qegħdin naraw fejn id-data hija ċara ħafna li turi li l-ammont ta' tfal li qegħdin jiġu affettwati bħalissa naqas ħafna u allura importanti aħna nibqgħu nsegwu. Ukoll spjegajna l-impatt li issa ħajkollu it-tilqim fuq in-nies li jaħdmu fl-iskejjel
bħalma qedna għandna l-fuq minn 18,000 persuna li issa diġà ħadu t-tilqima li huma fis-settur tal-edukazzjoni. Allura bl-impatt li qegħdin naraw ukoll fuq l-infezzjonijiet li jkollok anka wara doża waħda li huwa baxx ħafna, hemmhekk allura inti tara li issa għandna miżura oħra ta' protezzjoni addizzjonali ma' dak kollu li aħna qegħdin nagħmlu fl-iskejjel. U hemmhekk spiegajna dan l-affarijiet kollha u anke ddiskutejna kif ħanibqgħu nimxu l qudiem bil-miżuri stretti li ħajibqa' jkun hemm fl-iskejjel kif ukoll fuq il-contact tracing jekk ħajkun hemm xi każijiet ukoll bħalma nistennew. Dwar il-cohorts ta' vaccinazzjoni, iva, naqbel miegħek, huwa ċar li il-programm ta' tilqim tagħna huwa mixi b'mod tajjeb ħafna u b'mod kif ippjanat anzi pjuttost naqra ħjar minn dak li konna qegħdin nistennew u nippjanaw. F'dawn il-ġimgħat, ġifieri sa probabbilment ftit ġranet qabel l-aħħar ta' April nkunu għalaqna l-cohorts ta' persuni ta' fuq 60 sena kollha u ta' persuni vulnerabbli biex imbagħad nkunu nistgħu nibdew il-fażi li jmiss. Il-fażi li jmiss tkun naqra differenti fis-sens li minflok ħanibgħatu l-inviti fl-indirizz tan-nies personali ħankunu qegħdin niftħu skont etajiet li nkunu qegħdin inħabbru il-reġistrazzjoni online jew skont SMS anke daw id-dettalji ħantuhom fil-ġranet li ġejjin biex persuna jkun jista' japplika. Fil-ġranet li ġejjin fil-fatt nkunu qegħdin nagħmlu press conference fuq dan is-suġġett nistiednek tattendi għaliha idealment b'mod virtwali ħalli nkunu nistgħu nispjegaw f'dettall ir-rollout tal-vaċċin għal ġimgħat li ġejjin. Kien? Bonġu. Bonġu, nselmilkom. L-għonet mistoqsijiet dwar il-press conference tal-lum. Kjarifka li xtaqsew żewġ kollegi tiegħi u naħseb għadha mhix daqshekk ċara. Nafu l-nies fil-pubbliku se jinbidlu in around 2 weeks minn 2 għal 4. Kemm tgħidulna daqsxejn households jekk hux ħajbqgħu 2 households jew nistgħux jiżdiedu in-nies fil-households ukoll. Fir-rigward tal-ewwel ta' Ġunju, target tat-turiżmu mill-ewwel ta' Ġunju. Fil-passat f'dawn it-13 xahar ingħatat kemm il-darba false hope meta kellna ma nafx rbaħna l-gwerra u rigward il-mewġ u l-normalità minn Marzu mbagħad ġiet Mejju issa hija Ġunju. Jalla tkun Ġunju, però hemm ħafna nies li qed jipposponu t-tiġijiet, pereżempju jmexxuhom għal dati oħra, n-negozji jridu jippreparaw, kemm verament Prim Ministru n-negozji jistgħu ħarsu u dawk li ħajżewġu l-ewwel ta' Ġunju bħala issa verament il-ġurnata li b'xi mod tkun ta' ritorn ta' normalità. U rigward suġġett ieħor, fl-aħħar jiem rajna diversi appelli minn diversi persuni li jimmilitaw fil-Partit Laburista u kienu deputati saħansitra wkoll President Emeritu għall apoloġija għall-aħbarijiet li mhux biss smajna fl-aħħar ġimgħat iżda aħbarijiet li nisimgħu mhux ħażin. Se tagħmel apoloġija Prim Ministru lil poplu Malti kollu, però wisq aktar lil Laburisti li jafdaw lilkom bħala persuni biex tmexxu l-pajjiż. Grazzi. Grazzi kien. Il-bidla fil-numru ta' persuni li jistgħu jkunu permessi ġewwa residenzi, il-ħsieb huwa li fis-26 ta' April dik tmur għalli kienet ftit tal-ġimgħat jew ġranet ilu. Semmejt false hopes. Ma naqbilx miegħek li din hija frażi korretta. Jekk tħares x'ġara madwar id-dinja, nħarsu lejn ġara madwar il-bqija tal-Ewropa fi stati membri Ewropej. Rajna li kull pajjiż minn żmien għal żmien kellu jaddatta. Nsemmilek ftit eżempji, nsemmi il-Ġermanja fejn tħabbru numru ta' miżuri għal perjodu tal-għid, u mbagħad kellhom jitreġgħu lura. Hekk ġara tista' tgħid ħares madwar is-26 stat membru ieħor tal-Unjoni Ewropea. Kien hemm momenti fejn żdiedu restrizzjonijiet, kien hemm momenti fejn tnaqsu, ħafna pajjiżi semmew targets illi dejjem xtaqu jilħqu, anke aħna. U importanti li jkollok targets u li taħdem attivament għalihom, però tittifhem kif semma d-Deputat Prim Ministru wkoll li qed taħdem f'kuntest ta' virus li l-aqwa arma tiegħu hija sorpriża. Illum għandna l-aqwa arma biex niġġieldu lura il-vaċċin. Dik ma kenniex is-sena li għaddiet. Alla volja kien hemm min skont il-previżjonijiet tiegħu qal li mhux se jirnexxielna jkollna l-vaċċin sa April, ma ninsewwix, jiġifieri sa dan ix-xahar
anka skont ma qalet l-oppożizzjoni, mhux suppost għadu kellna l-vaċċin. Meta l-vaċċin irnexxielna aħna semmejna Jannar tal-bidu ta' din is-sena u rnexxielna nġibuh fis-27 ta' Diċembru. U għal daqstant dak li semmejna bħala timelines jibqgħu id-dati li fihom attivament u b'mod proattiv se naħdmu biex nilħquhom, naturalment jekk ikollok imprevisti li jistgħu jiġru nittamaw li le, imma iċ-ċirkostanzi huma dak li huma u l-onesta titlob li dan il-messaġġ nibagħtu b'mod ċar lill-pubbliku tagħna. Dan jgħod tat-tiġijiet, dan jgħod ukoll għal ftuħ tal-istaġun tat-turiżmu u jgħod għal kwalunkwe attività. Din il-ġimgħa tagħlaq jew taħbad it-8 sena tal-Partit Laburista fil-Gvern. 8 snin li kienu karatterizzati minn ħolqien ta' ġid, minn titjib tal-kwalità tal-ħajja għal ħafna u ħafna nies, kif ukoll tkabbir ekonomiku. Fl-istess waqt kien hemm żbalji li saru u aħna umli biżżejjed biex dak li żbalji naċċettawhom. U kienet l-aċċettazzjoni ta' dawk l-iżbalji li serviet bħala katalista, bħala xprun biex f'Jannar tal-2020 bdejna fuq sensiela ta' riformi kbar fil-qasam tal-governanza tajba f'pajjiżna, għamilna bidliet fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li dal-pajjiż mill-indipendenza sal-lum qatt mara bħalhom, qatt mara viċin tagħhom anzi. Il-bidliet li għamilna meta nħares lura x'għamilna f'kuntest ta' pandemija minn Jannar tal-2020 s'issa dilna l-mod ta' ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, il-mod kif jinħatar il-Prim Imħallef, il-mod kif jinħatru l-imħalfin u l-maġistrati, it-tisħiħ tal-PCAC, tal-Permanent Commission Against Corruption, bidliet fl-Uffiċċju tal-Ombudsman. Il-bidliet nista' nkompli nsemmi għax hemm ħafna iżjed minn hekk. Il-bidliet li jindirizzaw id-defiċjenzi li individwalizza l-Manival Report li kienu ilhom 20 ta' snin magħna, ma bdewx fl-2013, ma kienu hemm ħafna u ħafna qabel u qabel l-2013 kulħadd tefagħhom taħt it-tapit. Jiġifieri għamilna indirizzajna rapport tal-Venice Commission li kien wieħed voluminus, indirizzajna waħda il-bidliet li ssuġġerewna. Dan kollu għamilnieh biex niżguraw li żbalji li saru fil-qasam tal-governanza tajba mis-snin 90 il-qudiem sa fejn possibbli ma jerġgħux jirrepetu ruhom. U għalhekk dak li għamilna b'mod konkret bil-fatti minn Jannar tal-2020 s'issa juri illi determinati li nkomplu nsaħħu l-governanza tajba u biex ċertu żbalji li saru mid-disajnijiet sal-lum ma jerġgħux jiseħħu. Kont ċar ħafna fir-risposta tiegħi. Kien il-Partit Laburista kont semmejt samt ir-risposta tiegħi fit-tnejn il-parti tal-tkattir tal-ġid u semmejt ukoll l-iżbalji li saru għal daqstant żbaljat li tgħidli m'għamilx referenza. Għal żbalji però il-Partit Laburista dejjem kien umli biżżejjed li kull fejn għamel żbalji qatt ma ddejjaq li jagħmel l-apoloġija, mhux biss jagħmel l-apoloġija, mhux biss jagħmel l-apoloġija, iżda mhux biss il-kelma ta' apoloġija, ma b'mod konkret jiżgura li dak kollu li seta' sar b'mod żbaljat joħloq framework robust biex ma jerġax jiġri. Milkom Samuel Lucas minn One News. Prim Ministru, semmejt l-mira li Malta tkun miftuħa t-turizmu mill-ewwel ta' Ġunju. Nafu li l-Kummissjoni Ewropea ħabret pjan dwar Digital Green Certificate. Taħseb li sa dak iż-żmien dan Digital Green Certificate ikun lesta biex jibda jintuża minn ġej f'pajjiżna anke bbażi tad-diskussjonijiet tiegħek li kellek mal-mexxejja Ewropej? Il-diskussjoni fil-Kunsill Ewropew kienet titratta dwar dan il-punt li nemnu kemm Chris kif ukoll jien ilna nitkellmu dwar dan il-punt li huwa kruċjali anke biex id-dritt fundamentali li fuqu hija imsejsa l-Unjoni Ewropea dak tal-moviment tal-persuni ikun jista' jerġa' jiġi ipprattikat b'mod tajjeb għaliex nafu li dak huwa wieħed mill-iktar drittijiet li bħalissa hemm restrizzjonijiet dwaru. Nemmen ukoll iżda illi
wieħed irid jara s-sitwazzjoni minn diversi angoli, jiġifieri li il-Green Certificate jew il-Vaccination Certificate ma jkunx l-uniku kriterju li wieħed jista' jagħmel moviment minn pajjiż għal ieħor, imma jkollok dan iċ-ċertifikat, idealment min jidħol u jimxi minn pajjiż għal ieħor ikollu dak iċ-ċertifikat, imma mbagħad il-metodi li għandna llum biex niżguraw li s-saħħa tal-poplu tagħna tiġi protetta jiġifieri li jkollok a negative PCR test result jew fl-assenza tiegħu malli tasal inti tiġi tested u qed nittestjaw kif semmit il-profs lil kulħadd mhux b'mod random imma lil kull min jasal u ma jkollux negative test result, dak huwa metodu li rridu nħalluh ukoll. U mbagħad għandek ukoll it-tielet rimedju li jkun dak tal-kwarantina mandatorja. Ġifieri nara li daw it-tliet aspetti wieħed irid jarhom b'mod holistiku flimkien u fuq livell Ewropew ikun hemm deċiżjonijiet konkreti ma' diskussjonijiet mixjin mod tajjeb imma li fl-aħħar mill-aħħar mbagħad dawk jissarfu f'deċiżjonijiet li huma konkreti. Grazzi.